Rata ta' trasmissjoni li telet għal livell ta' kważi 2, 16 każ ġdid f'24 siegħa, 4 każi li ħadd ma jaf kif ħadu l-virus, ebda każ li fih 215 huma l-persuni li bħalissa jinsabu morda bil-COVID. Hija din l-istampa preżenti tas-sitwazzjoni tal-pandemija f'pajjiżna kif iċ-ċifri maħruġa mill-Ministeru tas-Saħħa jikkonfermaw 5 każi oħra mill-festa ta' Santa Venera u 2 minn Paċivil. L-informazzjoni iżda tonqos milli titfa' dawl fuq l-etajiet tal-persuni milquta, jekk hemmx każijiet f'għawdex jew jekk hemmx każijiet fl-isptarijiet. Sa issa f'din it-22 ġimgħa tal-pandemija diġà kellna 66 każ ġdid. Dawn in-numri għadhom qed jinżammu mistura mill-Midja Laburista bil-Prim Ministru jibqa' jgħid illi m'għandniex mewġ. Illum fil-fatt ġurnata b'nazzi jaqqas mewġ malna. Intant fl-aħħar sigħat il-UHM Voice of the Workers talbet la' urġenti mal-Prim Ministru sabiex tispjegalu dak li qed jasal għandha mingħand il-membri tagħha kif ukoll mingħand diversi ċittadini Maltin u Għawċin li huma tassew imħasba bis-sitwazzjoni tal-coronavirus. Fittra firmata mill-Kap Eżekuttiv Joseph Vella, il-Union qalet li diversi ħaddiema qed jesprimu l-inkwiet tagħhom dwar x'direzzjoni għandhom jieħdu meta jkun hemm differenza fil-messaġġi bl-awtoritajiet tas-saħħa jgħidulhom jibqgħu safe imbagħad jaqbdu jneħħu il-miżuri f'daqqa.